Nofs tal-gżira żgħira ta' Għawdex tinsab il-belt ewlenija tar-Rabat. Din il-belt, magħrufa bħala Gawlos fi żmien ir-Rumani, kienet saret municipju mmexxi minn Gvern Repubblikan u kienet indipendenti mill-municipju ta' Malta. Biex tħares din il-belt Rumana, kien hemm l-Akropolis fuq il-blat għoli li hemm biswit il-belt. L-Akropolis matul il-medda ta' żminijiet kienet magħrufa bosta ismijiet. Imdina mill-Arab, Kastrum mill-Swabi, Gran Castell mill-Ordni, Victoria mill-Ingliżi, il-Kastell jew is-Sur mill-Awċin stess. Iżda l-isem l-aktar popolari li hi magħrufa bih illum huwa bla dubju ta' xejn dak ta' Cittadella. Għall-ewwel snin tal-ħakma tagħhom, l-Ordni ta' San Ġwan ftit li xejn ta' tkas ta' dan il-kastell. Kien għalhekk li meta Dragut u Sinan Pasha assedjaw il-gżira ta' Għawdex fl-1551, is-swar antiki ta' din il-fortizza ma felħux għall-attakki tal-għadu, u l-gvernatur ma kellux triq oħra li fliċedi ċ-Cittadella. Kważi l-popolazzjoni kollha ta' 5,000 ittieħdu fl-iskjavitu. Iżda l-ispirtu qawwi tal-Awċin li ħarbu b'dan id-diżastru reġettat ħajja lil din il-Belt kejkna u l-Kunsill tal-Ordni għamar li s-swar tal-Belt jerġgħu jinbnew mill-ġdid. Kien biss fis-seklu 17 li s-swar tan-nofsinaru tal-Vant reġgħu jinbnew mill-ġdid fuq pjanta tal-Inġinier Giovanni Rinaldini. Bekk iċ-Cittadella saret belt li kienet kapaċi tiflaħ għall-attakki tal-għadu. Setat ukoll tilqa' ġewwa fiha l-popolazzjoni tar-Rabat li żviluppa taħta u dik tal-kumplament tal-gżira. Kif kienet id-drawwa dak iż-żmien, il-bib ewlieni taċ-Cittadella ma kienx ikun imħares biss minn fos, iżda kellu fortifikazzjoni oħra quddiemu magħrufa bħala Ravellin. Illum din il-fortifikazzjoni ftit li xejn għadha tidher, imħabba s-siġar u l-playground li jinbena fuqu. Il-bib tal-belt kien maqtuħ għal kollox mir-Ravellin pont oħxon tal-injam li kien jittalla u jitniżżel skont il-ħtieġa. Bekk id-defensuri meta riedu setgħu jirtiraw minn fuq ir-Ravellin għal ġewwa l-belt u jtellgħu l-pont warajhom u l-għadu kien jeqpa' maqtuħ għal kollox mill-belt.
Dan il-bib li kien jinstab fi stat ħażin ħafna kien ġi restawrat fil-bidu ta' dan is-seklu. Fuq in-naħa tal-punent tad-daħla hemm bib imblukkat bil-ġebel. Hawn kien hawn passaġġ li jagħti għall-kamra li fiha kien ikun hemm il-mekkaniżmu li kien iħaddem il-pont levatizz. X'aktarx li minn dan il-passaġġ kont tgħaddi wkoll għall-kontromina li kienet kummina imħaffra fil-blat u mimlija bil-porvli biex hekk l-għadu jirnexxielu jidħol fil-belt tiġi mtajra d-daħla bladu b'kollox. F'din id-daħla wkoll insibu ħaġra antika b'iskrizzjoni rumana magħrufa bħala l-Plebs Gawlitana. Fuq in-naħa l-oħra tad-daħla insibu skultura żgħira magħmula mill-ġebel Malti ta' Sant'Anna. Din kienet twaħlet hawn b'devozzjoni lejn omm il-Verġni Mqazza. Għas-Sant'Anna kienet meqjusa bħala l-protettriċi tal-bibien tal-ibliet. Biswit dan il-bib insibu niċċoħra pittura tal-Madonna. Din il-pittura ma nafux eżatt meta kienet saret, iżda suppost li x'aktarx saret fl-1559. Il-pittura tirrappreżenta il-Madonna bit-titlu tas-Solitudni. Kif wieħed jidħol il-ġewwa mill-bib tal-belt, isib ruħu fi pjazza żgħira magħrufa bħala l-Pjazza tal-Katedral. Dan l-isem ingħata l-pjazza imħabba l-bini imponenti tal-Katedral li hemm fuq il-quċċata ta' taraġġ massif, faċċata tad-daħla. Din il-pjazzetta mal-modija taż-żmien sarula bosta tibdiliet. Sal-1860 il-pjazzetta kienet imdawra bil-bini. Iżda nħasset il-ħtieġa biex dak il-bini li kien hemm fuq in-naħa tan-nofsinhar jitwaqa' biex titkabbar is-sagristija. Dan il-bini kompla jitkabbar bil-bini tas-sala tal-kapitlu. Bini fi stil neoklassiku li tlesta fis-sena 1899. L-arma li hemm minquxa fuq il-bib hija dik tal-Isqof Paċ. Fuq in-naħa l-oħra tal-pjazzetta insibu l-qrati tal-ġustizzja li kienu mbnew fl-1687. Il-faċċata ta' dan il-bini kienet ġiet irranġata fis-seklu 19. Fuq id-daħla oriġinali tal-qorti insibu minquxa 4 armi. Tlieta minn dawn l-armi kienu armi tal-ordni u daw ġew mibruxa waqt il-ħakma Franċiża peress li l-ordni kienet meqjusa bħala ordni ta' nobli u għalhekk kontra l-prinċipji rivoluzzjonarji Franċiżi. L-oħra li kien hemm fil-baxx hija dik tal-Universitas jew Gvern ta' Għawdex. Minn fuq il-parapet li hemm quddiem dan il-bini kien jinqraw id-digriti jew bandi tal-Gvern lil poplu Għawdexi. Il-bini li hemm ħdejn il-qorti kien magħruf bħala l-palazz tal-Gvernatur u mbena fi żmien il-Gran Mastru Winja Kurt. Il-palazz huwa mibni fi stil tal-arkitettura Maltija tas-seklu 16. Hawn kien jammar il-Gvernatur ta' Għawdex li l-Ordni ta' San Ġwan kienet taħtar fuq il-gżira. Il-ħakma ta' dawn il-Gvernaturi jiġduħ l-4 li hemm fuq il-faċċata. Illum dan il-palazz jagħmel parti mill-qrati tal-ġustizzja li hemm ħdejh. Dan il-bini oriġinarjament kien iservi wkoll ta' armerija.
fis-sala prinċipali insibu impittra mal-ħajt erba armi oħra ta' gvernaturi ta' Għawdex. Fuq il-lemin tal-bini tal-qrati tal-ġustizzja, hemm triq għadejqa marufa bħala triq il-kwartir ta' San Martin. Hekk wieħed jgħaddi minn hawn isib fuq in-naħa tal-lemin il-ħabs antik ta' Għawdex. Id-dħul għall-ħabs huwa minn żewġ bibien, wieħed għan-nisa u ieħor għall-irġiel. Iżda dan id-dħul huwa modern. Dari id-dħul kien isir direttament minn ġol-qrati stess. Dan il-ħabs kien ilu jintuża mill-bidu tas-seklu 17 u baqa' jintuża sas-snin 80 tas-seklu 19. Fil-ħabs insibu ċelel żgħar għall-irġiel, ftit li xejn arjużi, bibien ħoxnin tal-injam. In-nisa kienu jiġu miżmuma f'kamra aktar spazzjuża. Bosta mill-ħetan ta' dawn iċ-ċelel huma miksija bi graffiti jew brix mal-ħajt. Kif wieħed jista' jistenna f'poplu mdawwar bil-baħar kif huma l-gżejjer Maltin, huma tħażiż ta' xwieni u dgħajjes li huma l-aktar komuni f'dawn iċ-ċelel. Huwa interessanti li ngħidu li dan l-aħħar sar restawr fuq dawn il-graffiti minn membri tad-dipartiment tal-mużew. Qudiem il-ħabs l-antik, insibu qudiem il-bastjun ta' San Martin. Min fuq dan qudiem il-bastjun, titla biħtax il-tarġa għal-gardjola fejn kullejl kienet tinżamm qassa għall-ladu. It-torri tal-arloġġ l-antik kien imbena fl-1693 mill-gvernatur ta' Għawdex Girolamo Castelnovo. Dan l-arloġġ kellu wiċċ wieħed u kien ħares il-ġewwa lejn il-Knisja. Fl-1739 lil dan l-arloġġ żidulu wiċċ ieħor. Iżda fl-1858 dan l-arloġġ ħaduh fil-Knisja ta' San Ġagbu fir-Rabat u ordnaw ieħor ġdid li tpoġġa fuq il-ponta tal-bastjun ta' San Mikiel, fejn qabel kien hemm il-gardjola. Fit-tarf tal-bastjun ta' San Martin insibu il-kavallir ta' San Martin. Il-kavallir kienet fortizza għolja mibnija l-ġewwa mis-swar, li minn fuqha id-difensuri kienu jistgħu jisparaw fuq il-għadu qabel ma dan jersaq ħafna fil-qrib tas-swar. Illum wieħed jista' jitlab taraġġ minn barra biex jilħaq il-pjattaforma tal-kanuni. Iżda fl-immoddi, it-taraġġ kien minn ġewwa u d-difensuri kienu jidħlu għal hawn minn bieb li llum jinsab imbarrat. Imħabba n-numru ta' kanuni li kien hawn fuq din in-naħa tal-belt, inħasset il-ħtieġa li tinbena polvrista oħra. Fil-fatt, fl-1701 inbnit hawn it-tielet polvrista ta' din il-belt.
ħdejn il-kavallier insibu l-armerija. Is-sala li fiha tinsab l-armerija għandha forma kważi kwadra. B'kolonna kbira fin-nofs. Minn din il-kolonna joħorġu nofsarkati li fuqhom jistrieħ is-saqaf ta' dal-bini. Din is-sistema raffinata ta' bini kienet ġie żviluppata imħabbaf li kemm f'Malta u kif ukoll f'Għawdex kien hawn nuqqas kbir ta' siġar attravi. L-injam ta' travi kien jiġi kollu importat minn Sqallija. Din is-sala kienet reġgħet ġiet parzjalment mibnija fl-1776 u kienet tintuża mill-università jew gvern lokali biex jaħżnu l-qamħ li kien id-dover tagħhom li jaħsnu f'każ ta' xi nuqqas jew xi assedju. Matul it-19-il seklu u fit-tieni gwerra dinjija, dal-post kien jintuża mis-suldati Ingliżi bħala barracks. Barra mill-armi li żejnu l-ħajt, wieħed isipaw bust tal-Gran Mastru Manuel de Vilena. U pittura tal-Gran Mastru Filip Viller de Liladam, l-ewwel Gran Mastru tal-Ordni f'Malta. U ieħor tal-Gran Mastru Jean Parisot de la Valette, l-eroj tal-assedju l-kbir. Madwar il-kolonna tan-nofs insibu nistax il-kopja ta' inċiżjonijiet ta' Matteo Perez d'Aleccio li juru siltiet mill-assedju l-kbir ta' Malta. Fos dawn l-inċiżjonijiet hemm waħda bi pjanta ta' Cittadella. Hawn ukoll insibu l-lando jew karozzella antika li kienu jużaw l-isqfijiet ta' Għawdex. Faċċata tal-armerija insibu dar fejn dari kien hemm l-ewwel lukanda jew dverna li nafu biha. Din fl-1839 kienet ġibdet it-tifħir ta' Thomas Gill, turist Ingliż, għall-indafa l-ikel, l-imbid bnin u fuq kollox għal prezz moderat li kien ħallas. Fl-1991 din id-dar ġiet inawgurata bħala Mużew ta' Xjenzi Naturali. F'waħda mill-kmamar tas-sular ta' isfel, hemm esibiti kampjuni tal-blat bil-fossili li jinsabu ġo fihom minerali u kristalli li hemm Għawdex. Dan il-bini tas-seklu 16 kif kienet l-użanza ta' dak iż-żmien kellu s-sular tisfel mibni fuq l-arkati. U x'aktar x'kont issib hawn kmamar għas-servitu imħażen għall-ikel u l-kċina. Is-sular ta' fuq kien riservat għall-użu tas-sit, id-dar u tal-familja tiegħu. Dan is-sular kien jinbena aktar qoli mis-sular tisfel u kien jissaqqaf biex riek jistriħu fuq travi tal-injam importat minn barra. F'dan is-sular ukoll hemm kullezzjoni ta' fjuri u ħxejjex li jikbru Għawdex. Fosthom hemm modell tal-hekk imsejjaħ Erq tal-Ġeneral li jikber biss fuq il-ħaġra tal-Ġeneral blata kbira fil-bajja tad-dwejra. Kamra oħra hija dedikata għall-entomoloġija
Hawn insibu kollezzjoni mdaqsa ta' frifet u insetti li jinstabu fil-gżejjer Maltin. F'sal oħra, hemm esibiti kampjuni tal-ħajja marittima li tinsab fl-ibħra ta' madwar Għawdex. Din il-kamra x'aktarx li kienet il-marufa Kappella tas-Salvatur. Lil-ħetan tagħha kienu miksija bil-pitturi affresk. Wieħed ikompli l-mixja tiegħu madwar is-swar, jasal għal dik il-parti tal-belt imħarsa mill-lek imsejħa sur medjevali. Dan is-sur ftit li xejn imbidel minn kif kien oriġinarjament. Ir-raġuni ta' din hi li għalkemm dan is-sur ma kienx ta' saħħa kbira, huwa tant għoli li żgur li kien jaqta qalb il-għadu li jitla miegħu. Anki kieku stess kellhom iġarfuh bil-kanuni tagħhom, l-għadu xorta waħda kien ikollu jixxabbat mardum qoli sa ma jasal sal-belt. U waqt li jagħmel hekk kien jaqla xita ta' blat u tiri fuq rasu mid-difensuri tal-belt. Min hawn fuq m'għandniex ngħidu hawn dehra meraviljuża tal-kampanja Għawdxija. Bil-ħafna għoljiet karatteristiċi ta' din il-gżira. Dan forsi jispjega għaliex l-arma ta' Għawdex hija tliet għoljiet ħerġin mill-baħar ikħal tal-Mediterran. Taħt il-parapet ta' dan is-sur hemm l-aktar seliport antik ta' Cittadella. Dawn is-seliports kienu bibinżar moħbijin li minnhom id-difensuri kienu jistgħu joħorġu biex jattakkaw il-għadu għal arrieda. Fl-assedju tal-1551 mijiet ta' Għawdxin ħarbu minn hawn u ħelsu milli jaqgħu f'idejn Dragut u Sinan Paxa. Wara dan is-sur insibu l-fdalijiet tal-belt l-antika. Xi skavi li saru hawn fl-1967 taw sejbiet interessanti ħafna. F'dawn l-aħħar snin sar restawr intensiv mid-Dipartiment tal-Mużew li għandu skwadra permanenti ta' ħaddiema li diġa ħadmu fuq bosta partijiet oħra taċ-Cittadella. Hekk wieħed jiġbed lejn triq San Giuseppe jiltaqa' ma' biniet b'kappella ħdejh. Dan huwa Palazzo Kaljaris li kien imbena fl-imkien mal-kappella taħdejh mill-Isqof Baldassari Kaljaris fl-1625. Dan il-palazz kien ġie restawrat darbtejn fl-1963 u fl-1980. Il-faċċata din il-kappella hija sempliċi ħafna b'tipika tieqa tonda fuq il-bieb prinċipali. Il-kappella hija dedikata lil San Giuseppe u kienet imbniet flok il-kappella l-antika li kienet dedikata lil San Nikola ta' Bari. Meta nbniet fl-1620 kienet probabbilment waħda mill-aktar kappelli spazzjużi li kien hemm Għawdex. Il-pittura tat-titular li saret fl-1980 minn Vincenzo Cordina tur il-ħarba fl-Eġittu u hija kopja tajba ħafna tal-oriġinali li tinsab fil-Mużew tal-Katedral. Il-bib tal-ġemp jagħti għas-sagristija u l-palazz. Faċċata ta' dan il-palazz insibu l-modija tal-arkati. Hawn tliet arkati ekwiliterali mhux biss kienu jservu biex jirfdu l-bini l-emmu l-hawn tal-modija, iżda kienu jservu wkoll ta' kemm. Dawn l-arkati huma probabbilment parti mill-belt medjevali li l-fdalijiet tagħha ftit li xejn baqa' llum. Hekk tieqgħu niżlin minn quddiem il-Kappella ta' San Giuseppe, niġu fi triq Bernardo de Opu
Hawnhekk fuq il-faċċata ta' dik li kienet id-dar ta' Bernardo insibu skrizzjoni fil-għoli li tfakkarna fil-qlubija ta' dan is-suldat sqalli fil-gwarniġġjun ta' Cittadella. Li fl-1551, meta sar jaf li l-gvernatur kien ċeda il-belt f'idejn it-Torok, irrifjuta li jagħti lilu nnifsu b'merbuħ u jara l-familja tiegħu taqa' fl-iskjavitu. Għalhekk qatel lill-martu żewġ uliedu u baqa' jissielet kontra t-Torok sa ma qatlu lilu wkoll. Faċċata ta' dan il-mafkar insibu il-Mużew tal-Folklor. Dan il-Mużew li kien ġie inawgurat fl-1983 jinsab fi tliet djar medjevali li x'aktar x'inbnew madwar is-sena 1500. L-istil tal-bini jixbaħ ħafna dak l-istil ta' bini li l-familja Chiaramonte kienu xerdu fis-qallija meta din il-familja kienu kontijiet ta' Malta. Dawn id-djar huma uniċi fil-Gżejjer Maltin. Għalkemm mhumiex spettakolari, il-faċċata sempliċi bil-bibien fit-tont u bit-twieqi doppji jistrieħu fuq kolonna rqiqa fin-nofs u mdawrin b'disin skolpit fil-ġebel jagħmlu dawn id-djar l-aktar impressjonanti li hawn fil-Gżejjer Maltin. Il-Mużew tal-Folklor tista' taqsmu f'bosta partijiet. Fl-ewwel parti insibu oġġetti li x'aktarx għandhom x'jaqsmu mal-bidja, miżinijiet, stasiji u kejl ieħor Malti. Hemm ukoll kċina kompluta bil-forn u ġetti sagri, kollezzjoni ta' xkubetti tal-kaċċa, ordni tas-sajt u modelli ta' dajjes żgħar. Insibu wkoll numru tal-biss tradizzjonali. F'kamra oħra hemm qamar antika, infietaħ tal-ħadid u kantina bi krietel tal-imbit u għodda t-tasir. Sezzjoni oħra insibu makkinarju li kien jintuża fl-industrija Maltin, tal-qoton, tal-bizzilla u tal-insiġ. Parti oħra insibu ħanut blodda tal-ħaddit. Wkoll karettun, għodda u makkinarju primittiv li kien jintuża mill-bdiewa u kejl għall-qamħ u żerriegħa, mitħna tal-mixi u għodd-oħra tad-dris tal-qamħ. Kif toħroġ mill-mużew, issipruhek quddiem il-kampnar tal-katedral. Din it-triq fl-antik kienet il-ghetto tal-lut. Din kienet tkun parti żgħira mill-belt fejn il-komunità ludija ta' dak iż-żmien kien ikollha permezz li tagħmel. Illum minn dan il-ghetto ma tfadal kważi xejn, ħlief xi ftit ħetan imwaqqajn.